Diversi snin għext fil-kunventana tal-Belt u allura tiġi kważi spontanja, naturali li tħobb din iġbija tant sabiħa il-kurċifiss mirakolus ta' Ġesu. Imma nqer magħkom dawn it-tlet ijiem li ilu espost fil-Knisja tagħna ta' Sant'Antnin kemm sibta diffiċli biex inħares fit-tul lejn il-wiċċ ta' Kristu msallab. Kemm sibta diffiċli biex inħares lejn il-wiċċ ta' Kristu msallab. U nemmen illi dan ġrali hekk għal żewġ raġunijiet. L-ewwel net għaliex għal xi raġuni kull darba li provajt inħares lejh fit-tul kien jiġini li nibki. U ma rridx nibki quddiem in-nies. It-tieni raġuni il għaliex għal ftit sekondi li stajt inħares lejn dak il-wiċċ tal-mislub isu bħal donnu ħassejt toqol ta' dieqa, toma ċkejkna ħafna ta' dbatija li għadda minna Kristu Ġesu. Niftakar snin ilu, waħda mara qalt li u kienet għaddejja minn problemi kbar u tiġġudikawiex għal dak li ser ngħid. Qalt li Fader, id-batija tiegħi ikbar minn dik ta' Kristu. Is-salib tiegħi huwa itqal minn dak ta' Kristu. U forsi l-lejla kif aħna miġburin madwar is-salib nistgħu insaqsu lil nfusna. Jista' jkollna dbatija akbar minn dik ta' Kristu? U tweġiba hija ċarisma, assolutament le. Għadna kif smajna dik il-kelma tant qawwija, imxandra mill-profeta Iżajija, diġà sekli qabel il-passjoni ta' Ġesu, meta fil-bot jikkontempla dan il-qaddej sofferenti ta' Alla, dan il-personaġġ misterjuż illi kellu jqaddes il-poplu tiegħu bid-dbatija. U smajnieh li l-Iżajija jkanta, wiċċu tħassar. Donnu ma kienx wiċċ ta' bniedem. Tabba bid-dnubietna, tabba bil-mart kollu tagħna. Ħarsu lejn is-salib. U għal ftit sekondi ippruvaw immaġinaw dik id-batija tremenda illi jgħaddi minna li bentalla għalina. Tabba bil-mart tagħna. Konna kemm aħna għamilna qed nagħmlu, għad irid nagħmlu esperjenza tal-mart fiżiku, tal-mart spiritwali. U intom tafu daqsi u forsi ħafna minnkom, ħafna aktar minni, kif marda tista' ġġibek ħanejda naqra bil-gof żibel. Kif it-toqol tal-mart jista' jafġek. Kif it-toqol ta' marda jew toqla tal-ispirtu fil-qalb kemm tista' taħksek, ittaqlek u ġġibek fix-xejn. Immaġinaw Ġesu li bentalla magħmul bniedem illi jitabba bil-mart kollu tagħna. Wara taħsbu li din hija xi kelma astratta, Ġesu verament
fuq is-salib tabba bil-mart tagħna, tabba bid-dnubietna. Aħna nafu li aħna midinbin kemm toqol iġib id-dnub, kemm xi kultant konsegwenzi tal-waħx f'ħajjitna, kemm xi kultant konsegwenzi illi jgħaddu minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni, it-toqol, il-kruwa tad-dnub, tar-ribellioni kontra Alla. U fuq dak is-salib Ġesu jitabba bid-dnubiet kollha tal-bnedmin kollha. Immaġinaw id-batija tremenda li minna jgħaddi li bentalla fl-umanità tiegħu misluba mal-ewda tas-salib. U forsi nistaqsu lil nfusna, imma għaliex Alla ried jisalvana permezz tas-salib ta' Ġesu. Inxi kultant naħseb u ngħid imma Alla seta' jgħid nofs ta' kelma u jisalvana. Seta' jibgħat żiffa ħelwa u jisalvana. Imma ried jisalvana bil-mewt, bil-passjoni, bil-mewt ta' Ġesu. Bid-batija tremenda tal-ibentalla fuq is-salib, bil-mewt tiegħu fuq l-ewda mqazza. Qatt ħsibtu kif Alla fil-għerf profond tiegħu rid juża żewġ affarijiet li l-aktar ikexkxuna fil-ħajja biex isalva lilna l-bnedmin. Alla jinqeda bid-batija. Alla jinqeda bil-mewt ta' ibnu biex lilna isalvana. Alla jinqeda dawk iż-żewġ affarijiet li għadhom jifxluna sal-ġurnata tal-lum, il-mart, id-batija, il-mewt, u fuq is-salib imqaddes jibdilhom fodda ta' fidwa, fodda ta' barka, strument ta' salvazzjoni. Mhux ta' bxejn illi aħna u mexxin lejn din il-pjazza biex bija ta' Kristu mislub smajna dak il-kantiku tan sabiħ illi fil-bidu tal-istorja tal-Knisja l-Apostlu Pitru kiteb lill-ewlenin insara, Kristu bata għalikom, ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li jebda dnub ma kien għamel, u ebda ma kien ħareġ minn fommu. Meta jruħ ma weġibx bit-tajjir, u meta bata ma qatx jeddet, imma ħalla fidejn dak li jagħmel il-ħaq bis-sewwa. U jkompli kanta l-Apostlu Pitru, tabba bid-dnubietna sa fuq il-ewda tas-salib biex aħna immutu għad-dnubiet u ngħixu għal-qdusija. U jalaq b'dik il-kelma tant ta' faraġġ bil-pjagi tiegħu fejjaqna, bil-ġrieħi tiegħu ġejna mfejqa. Dbatija, mewt fuq is-salib li jsiru verament l-istrument tal-fidwa.
aħna lek matul dawn it-tlet ijiem ma ddejjaqniex kif ġejna mistiedna mir-raj tagħna illi nitfgħu il-ħarsa tagħna lejn min nifdu. Għalhekk ma ddejjaqniex illi biħġarna imna iġbija ta' Kristu mislub għalina matul dawn it-tlet ġranet ta' grazzja. Il għaliex aħna ma nistmerrux is-salib ta' Ġesu. Aħna ma nibżawx mis-salib ta' Ġesu. Is-salib ta' Ġesu ma jiskandalizzanix, ma jfixkinniex, imma huwa d-dawl tagħna, il-qawwa tagħna, il-fejqan u l-ħelsien tagħna. Xi grazzja għexna f'dawn il-ġranet propju mal-ewwel tokki tal-mixja tar-randan. Bil-ħarsa tagħna fuq il-mislub. Bil-ħarsa tagħna fuq il-kurċifiss mirakulus ta' Ġesu. Grazzja tremenda. Ila li xaktar maħarisna leħ fid-batija tiegħu. Aktar minna illi dik iġbija ta' Ġesu mislub għalina huwa l-ikbar u l-isbaħ espressjoni tal-imħabba ta' Alla għalina. X'loġika ta' Alla? Is-salib, id-batija, il-mewt, il-kurċifiss illi jiskandalizza tant persuni, anki l-lum, illi jdejjaq tant persuni li m'għandhomx id-don tal-fidi. Għalina huwa l-ikbar u l-isbaħ sinjal tal-imħabba tal-Alla għalina. Mux tabxej San Pawl fl-ittra l-Galatin joħroġ b'dik lajta tant sabiħa. Jina ngħix bil-fidi fl-iben tal-Alla li ħabni u ta' ruħu għalija. Jina ngħix bil-fidi fl-iben tal-Alla li ħabni u ta' ruħu għalija. Kenna l-grazzja nħarsu lejn il-kurċifiss. Kenna l-grazzja nitolbu quddiem il-kurċifiss. Kenna l-grazzja li forsi nikkontemplaw ftit aktar il-misteru ta' tbatija ta' Ġesu, il-misteru trement tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu. Ħarisna lejh, ħarisna lejn dak li nifdu. Il-għaliex f'dak il-ġisem mislub rajna sagrifiċċju jfoħ. Rajna Ġesu illi joffri d-batija tiegħu, li joffri l-passjoni ħarxa tiegħu biex l-inna isalvana. Araw xi ġmiel. Ikkontemplajna lil Ġesu li mid-batija u l-mewt jagħmel sagrifiċċju lil missieru. Offerta tfuq, offerta li l-inna switinna il-fidwa. Matul dawn il-ġranet tlabna li jsir miraklu kbir f'ħajjitna. Tlabna li bħal Ġesu narfu anki aħna, nerfaw salibna, nerfaw it-toqol tagħna, nerfaw il-mart tagħna. Xi grazzja tkun għal bniedem li jemmen fis-salib
illi jaqat tbatijietu ma dawk ta' Ġesu. Xi grazzja tkun, x'miraklu jista' jkun meta aħna naqdu tbatijietna ma tbatijiet ta' Ġesu. San Pawl fema sew din. U meta jikteb lil Kolossin min qalbu jgħid jiena nifraħ bid-tbatijiet tiegħi, jiena nifraħ arakkawx min jifraħ bid-tbatija tiegħu. Imma Pawlu jgħid jiena nifraħ bid-tbatijiet tiegħi għax bihom inkompli f'ġismi dak li jonqos fija mill-passjoni ta' Kristu għal-ġid tal-ġisem tiegħu li huwa l-Knisja. Pawlu jfakkarna u dawn it-tliet ġranet kienu okkażjoni biex nitolbu din il-grazzja. Ekku Pawlu jfakkarna li kull nisrani irid ikompli fih dak li jonqos fih bil-passjoni ta' Ġesu. Pawlu jfakkarna biex naqdu tbatija tagħna, il-mart tagħna, it-toqol tagħna, dak kollu li taqalna fil-ħajja. Jistedinna mhux biex naħarbuh, imma biex naqduh mal-passjoni ta' Ġesu, mas-salib ta' Ġesu, biex bekk anki in-naqra tbatija tagħna maquda ma' dik ta' Ġesu ssir offerta lill-Alla, talba ħerqana għal-ġid tagħna, għal-ġid ta' dawk li nozzu, għal-ġid tal-Knisja, għal-ġid tad-dinja tagħna. Għexna ġranet ta' grazzja. Ikkontemplajna s-salib ta' Ġesu. Erġajna ftakarna fl-imħabba tremenda tal-missier illi tider fis-salib. Il-qajna l-grazzja illi tbatija ta' Ġesu tista' ddawwal id-tbatija tagħna. Ftakarna illi kull nisrani irid anki ju jagħmel il-vija sagra tiegħu maqut mas-salib ta' Ġesu. Dan kollu se jispiċċa il-lejla stess. Dan il-kurċifiss għażiż sejjer lura fil-Knisja tagħna tal-Belt. U propju nsaqsu lil nfusna. Din ser tkun ġrajja li tgħaddi għal ħafna oħrajn. Irċevejna din il-grazzja propju fil-bidu tar-Randan. Imbuttatura nistgħu ngħidula solenni biex ngħixu dawn l-40 jum tar-Randan fid-dawl ta' Ġesu, fid-dawl tal-kelma tiegħu, fid-dawl tas-sagramenti. Irċevejna din l-imbuttatura kbira biex verament minn qalbna ngħixu b'aktar ħeġġa it-triq tal-konverzjoni. Ejjew nirringrazzjaw l-Alla. U ejjew ngħixu din il-grazzja fit-tul tar-Randan kollu biex maqudin mal-batija, mal-passjoni, mal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nistgħu wkoll verament ngħixu l-ħajja ġdida li jitlob minna il-mulej. U nagħlaq b'dik it-talba tant sabiħa li ħarġet mill-fond tal-qalb ta' San Franġisk, innamrat tas-salib. O Alla,
l-aktar oli u glorjus dawal id-dlamijiet ta' qalbi, sawwab fija, fi diretta, tama ċerta u mħabba perfetta. Għatini mulej li nħoss u naraf lilek biex namel ir-rida vera u mqazza tiegħek.